Ix-xejra ta' tnaqqis fil-qatt komplit f'Novembru tas-sena li għaddiet. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika provduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus juru li l-11-il xahar tas-sena intemm b'1808 persuni jirreġistraw għax-xogħol. Dan jirrappreżenta 438 persuna anqas jew 19.5% meta mqabbel ma' Novembru tal-2017. Miċ-ċifri joħroġ li tnaqqis fil-qatt kien fil-kategoriji kollha għajr għal dawk li kellhom 20 sena jew anqas fejn il-persuni jirreġistraw għax-xogħol baqa' ma nbidilx. L-NSO żied jgħid li l-akbar tnaqqis kien fost dawk li ilhom jirreġistraw għax-xogħol aktar minn sena. Iċ-ċifri juru wkoll li l-att ta' persuni b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol naqas b'59 meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet u issa hemm anqas minn 230 persuna b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.